Merħba ħbieb għal 13 il-programm minn sensiela ta' 50, 13 il-programm li jfisser li wasalna fi 13 il-jum tal-att ta' l-Omer, att ta' 49 ġurnata li għandu jwassalna għal festa ta' Pentekoste. Ma ninsewx li Alla għandu 7 festi li għalilna biex niqpaw niċċelebrawhom minn ġenerazzjoni għall-oħra u għal daqstant biex naslu għal-jum ta' Pentekoste Alla qed jgħidilna biex noddu 49 jum mill-għada tat-tixjir tal-qamħ wara l-festa tal-Għid il-kbir. U għal daqstant wasalna fi 13 il-jum f'dan il-att. Bħas-soltu ħanisiltu skrittura minn ġol Bibbja u niftħu fuq għal-ħsieb tal-ġurnata għallum. U l-iskrittura li ġbidt illum hija mill-ktieb tad-Deuteronomju, kapitlu 8 vers 2. Fejn taqra hekk. Ftakar fil-mixja kollha li mexxiek il-mulej Alla tiegħek matul dawn l-40 sena fid-deżert biex iċċekknek u jġarbek. Ħalli jkun jaf x'għandek f'qalbek jekk trid toqgħod għall-kmandamenti tiegħu jew le. Forsi ħafna jaqbżu mill-aħħar biċċa hawnhekk imma Alla qed jgħidilna li jittestjana biex jara jekk aħna nżommux il-kmandamenti tiegħu. Il-kmandamenti li għadhom jgħoddu anke illum ma jfissirx li għax Joxua mitu tal-sema il-kmandamenti talla m'għadhomx jgħoddu l-liġi talla għadha hemm u Alla kultant żmien jittestjana biex jara jekk aħniex nimxu f'daw il-kmandamenti jew le. Peress li mhux dejjem nifhmu kif jopera Alla l-missier, forsi jkun hawn min jaħseb illi Alla ma jafx x'inhu jagħmel. Pereżempju meta nibdu tisma' ħafna nies jgħidulek imma Alla għalfejn jippermetti dal-mart, Alla għalfejn jippermetti dal-gwerer, Alla għalfejn jippermetti ċertu ċirkostanzi u sitwazzjonijiet li ngħaddu minnhom bħala kredenti. Il-verità hi li Alla jaf x'inhu jiġri. Il-verità hi li dak kollu li ngħaddu minnu Alla jaf bih. U fil-fatt jaħdem b'dawk is-soluzzjonijiet f'ħajjitna anke meta ma nistgħux nifhmu x'qiegħed jiġri. Kultant jiġrilna affarijiet illi ma nistgħux nifhmuhom. Dan l-istess bħal liġi talla. Liġi talla għandek regolamenti li Alla għallek biex tagħmel u għandek regolamenti li Alla għallek biex ma tagħmilx. Hemm regolamenti illi mhux dejjem forsi jistgħu jiftehmu, imma l-fattu jekk Alla għallek tagħmilix, inti ma tagħmilix. Pereżempju, jiena naf minn hawn li għandu problema minn fejn il-kelma tgħid is-sibt qabdu xnar ġo darkom. Alla għandu raġuni partikolari għalfejn qed jgħidilna dik u anke jekk ma tifhimx għalfejn, forsi inti ma tifhimx għalfejn, imma jekk Alla għallek tagħmilix. Hawn min għandu problema pereżempju għax Alla għalilna meta tilbsu tħalltux l-għażel mas-suf. X'fiha problema? Jekk Alla għallek biex ma tagħmilix, sempliċiment tagħmilix. Jiena m'għandix problema insomma dak il-kmandament li għalnet jiena m'għandix ħwejjeġ tal-għażel għax il-ħwejjeġ tal-għażel huma expensive ħafna u jiena m'nixxi sinjur. Imma anke kieku ikolli l-opportunità u jkolli xi ħaġa tal-għażel, iva noqgħod attent li magħha ma nħallex suf għaliex għax Alla tagħna dak il-kmandament. Alla għala jiena lemmina naqseb ma jinteressani xejn aktar milli jgħid ħadd ieħor. Il-verità nerġa' ngħid li Alla jaf minn xiex inkunu għaddejjin anke meta aħna ma nifhmux dak li qed jiġri madwarna u dak fil-fatt narawh anke jiġri matul l-40 sena li l-poplu ta' Iżrael għamel id-dur fid-deżert. Ma kienx il-każ li għandna ninsihom, anzi bil-maqlub. Nafu li kull jum Alla kien qiegħed magħhom. Il-kelma tgħidilna li filgħodu kien ikun bħal dik l-isħaba li kienu jimxu warajha u filgħaxija mal-lejl kien ikun bħal kolonna tan-nar. Mhux talli ma nisihomx għal 40 sena. Imma kien qed jmexxihom u jipproteġihom. Għalkemm huma kienu qed jaħsbu li isma' għalfejn nixtnaw biex immutu qalulu lil Mosè. Ma setgħux jifhmu Alla x'kien qiegħed jagħmel magħhom, ma jfissirx li Alla ma kienx qiegħed jagħmel. Alla seta' telaq dak il-poplu ħalli ħemut fid-deżert joħroġ ġenerazzjoni oħra u jibda dik il-ġenerazzjoni l-ġdida, ma Alla ma rridx jagħmel hekk għalkemm
il-ġenerazzjoni li daħlet fil-art imwiegħda kienet ġenerazzjoni differenti minn dik li ħarġet mill-Eġittu, imma Alla ma qatilhomx fid-deżert kastik għax ma setgħux jifhmuh, mietu għax mietu naturali. U mbattelet il-ġenerazzjoni l-ġdida. Ara fil-fatt jgħidilna Alla fil-ktib ta' Deuteronomju, raw x'kiteb Mosè, Deuteronomju kapitlu 29 vers 4, mexxikom għal 40 sena fid-deżert l-imna tartakom ma nkeddux minn fuqkom u l-qorq tiegħek ma ttikilx f'riġlejk. U allura qed naraw Alla jipproteġihom għalkemm qed iduru jaqdu fil-vojda u ma setgħux jifhmu għalfejn vjaġġtaġġew ma ħadna 40 sena biex nagħmluh, għalkemm ma setgħux jifhmu lil Alla ma kien Alla li qed imexxihom u jigwidhom biex seta' joħroġ l-Eġittu minn ġo fihom. Għal ħafna dawk l-40 sena kienu bla skop u kienu bla raġuni, 40 sena nduru fid-deżert. Ma għarfux li kien żmien fejn Alla kien nużaw il-kelma qed iċekkilhom jum il-jum. Kien qed jittestjalhom qalbhom biex jara jekk il-poplu kienx verament qed jafda fih bħalma dejjem ngħid mhux li temmen li hemm Alla u żgur ħafna nies jemmnu f'Alla imma li temmen lil l-Alla. U għalhekk Alla jgħiddina minn ċertu eżamijiet, jagħmilna ċertu testijiet matul il-ħajja tagħna. Kienu fil-fatt daw kienu jarawhom bħala 40 sena mimlija problemi, mimlija 40 sena mimlija ġlid, daqqa ġej dak l-għadu għal-jum daqqa ġej li uħor, daqqa jridu jaddominaw ma ħallewhomx, u ħafna minn dawn l-affarijiet ġlid, u forsi anke għaw min jgħid li kienu jaraw 40 sena bħal 40 sena ta' kastik. Mhux il-każ, Alla mhux hekk qed jgħid. Alla qed jgħid illi kien dejjem magħhom u qiegħed jipproteġihom. Imma l-kelma tgħidilna ra ftakar, kapitlu 8 ta' Deuteronomju, vers iftakar fil-mixja kollha li mexxik il-mulej. Mela għal 40 sena sħaħ kien il-mulej li qed jmexxihom sakemm waslu fl-art imwiegħda. Għaddew minn problemi u żgur li għaddew minn problemi. Ngħaddu minn problemi aħna u żgur li ngħaddu minn problemi u ċirkostanzi u sitwazzjonijiet. Mejja ma ninsewx li Alla jaf kollox u Alla qed jieħu ħsieb dawn l-affarijiet f'ħajjitna. Ejja ma naqtawx qalbna, ejja ma naqtawx qalbna xi ġrilna xi ħaġa u nistaqsu Alla fejn hu. Alla dejjem qiegħed hemm, anke jekk ma narawx. Huwa hu li qed imexxina fis-sitwazzjoni tagħna. Aħna fil-fatt bħala segwaċi ta' Jaxua, is-Sit u s-Salvatur tagħna, il-Messija, Alla wkoll għasel li ngħaddina minn testijiet u provi ta' umiljazzjoni biex iċekkilna, biex jara qalbna fejn qiegħda. Da ma jfissirx li Alla qed jikkastigana għalkemm mingħajr ċerti ċirkostanzi ħafna jażlu li jibqgħu jgħixu fid-dub kultant Alla jħalli l-bniedem jgħaddi minn dak li jgħaddi għax jekk ma jagħmilx hekk il-bniedem jibqa' jagħmel id-dnub. L-iskrittura tal-lum qed tgħidilna li l-iskop li Alla jridna numiljaw ruħna huwa sabiex jara x'hemm f'qalbna. Qed jittestjana. Minn dawn il-provi li Alla jgħaddina minnhom ikun qiegħed jara ħniex lesti li nirrispondu, nissottomettu għal-liġi tiegħu jew inkella nagħmlux dak li rridu aħna, dak li qal fl-iskrittura jekk trid toqgħod għall-kmandamenti tiegħu jew le. Jekk inti trid timxi mat-Tora jew le. Nafu li t-Tora hija l-kelma Alla, t-Tora tfisser istruzzjonijiet, Alla tagħna set ta' istruzzjonijiet u rridu nimxu magħhom. Il-mistoqsija di lesti li nħallu l-Alla jagħtina l-lezzjoni li għandna bżonn. Bħal fid-deżert, il-punt ta' daw il-provi huwa sabiex Alla jara jekk aħniex lesti nimxu mal-mandamenti tiegħu jew le. Meta Alla qed jippruvak lilek, x'se tagħmel? Se tħalli l-Alla imexxik jew ħadd taffeġ bla doċċa kost kollox biex minn għalik inti takwista dak li trid takwista biex jiġri fik dak li inti trid li jseħħ f'ħajtek. Jew kellha se tħalli l-Alla imexxik u fil-fatt l-abilità tagħna li nċedu għal dak li Alla qed jgħidilna tiġi minn kemm aħna lestu li nħallu l-Alla imexxina jew le. Kemm aħna kapaċi nħallu l-Alla imexxina? Jekk aħna kapaċi nħallu l-Alla imexxina, allura niċċekknu
fajnejn Alla niġu żgħar. U dan huwa l-punt kollu ta' dan ta' din l-iskrittura. Illi numiljaw ruħna, illi niċċeknu, illi nħallu l-Alla imexxina, jaf fejn irid wassalna, jaf minn fejn irid jgħaddina, jekk Alla se jgħaddina minn xi triq, ser ikun hemm qabilna jmuru t-titri qabilna, ser ikun magħna fil-mixja tagħna u m'għandniex għalfejn naqtaw qalbna. Jekk se naslu li nkunu flessibbli għal dak li Alla jrid minna, nistgħu nikbru fil-maturità. Jekk aħna ħanħallu l-Alla jaħdem fina. Nikbru fil-maturità bħalissa f'din il-mixja ta' ħamsellum jum fuq hekk qed nitkellmu, fuq kemm hemm bżonn li nikbru f'Alla, il-maturità spiritwali ġewwa fina. U din il-maturità tikber biss meta inħallu lill-Alla imexxina, meta nħallu idejn Alla jaġen ġofina, jaffrex ġofina sakemm jagħmilna jagħmel minna dak li jogħġob lilu, dak li jrid hu. Hemmhekk nistgħu nikbru fil-maturità tagħna u għaldaqstant jikber fina il-frott. Frott li anke semmejna fil-programmi tal din il-ġimgħa li għaddiet u li jikber fina meta nħallu l-Alla jaħdem fina. M'għandniex għalfejn wisq aktar anqas aħna kapaċi nifhmu it-toroq li minnhom Alla jkun irid jgħaddina. Fil-fatt hemm frasi bl-Ingliż ngħidu God works in mysterious ways. Alla jaħdem b'modi misterjużi. Dika mhux sempliċement ngħiduha, ma rridu nemmnuha. Nafu li Alla xejn mhu possibbli, dak li forsi aħna nagħtaw qalbna minnu, dak li aħna naraw jibes biex nagħmlu jew biex iseħħ ħajjitna, Alla da mhu xejn. Kull ma jrid minna li nimxu wara l-10 kmandamenti tiegħu. L-10 mhux 9, għaliex meta inti m'intix iżżomm il-kmandamenti kollha, allura m'intix qed timxi fil-purità tal-kelma, bħalma tkellimna fil-programm tal-bieraħ dak il-ħalib pur li Alla jrid jisqina. Imma dejjem nistgħu nażlu li niddependu fuqu. Hija għażla tagħna. Aħna rridu inħalluh jikkorreġina bħalma għamel il-poplu fid-desert. Il-poplu fid-desert kellu jikkorreġih Alla darba tnejn tlieta sakemm waslu fl-art imweda. Aħna wkoll naslu jekk inħallu l-Alla jikkorreġina aħna wkoll naslu f'dak il-post li Alla jrid li nkunu. U dan huwa l-iskop ta' din il-ħajja. Ħajja li noġbu lill-Alla. Meta aħna noġbu lill-Alla, allura issa niċċekknu aħna biex jikber fina Jexua il-Messija, l-Ispiritu tal-Alla l-ħaj li jammar ġo fina. Niċċekknu aħna u jikberu. Ejja aħna nqodana il-programm b'talba qasira bħas-soltu Missir Qaddis Alla tagħna Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers mulej, niġu qudiem it-tron tiegħek u nitolbok Missir sabiex taħfirli meta nqas li nisma' minnek u għamil dak li dejjer li jien li huwa tajjeb mulej. Missir illum niġu qudiemek u inċedi u nissottometti għal provi u t-testijiet li inti għandek għalija Missir Qaddis. Anke meta ma nifhimx għalfejn, nemmen dak li qed tagħmel f'ħajti qed tagħmlu għall-aħjar tiegħi mulej. Grazzi li taf x'għandi f'qalbi u li qed taħdem fija sabiex inkun dik il-persuna li inti trid nkun Missir. Neħħi dak li mhux ġej minnek u kabbar fija r-rieda sabiex jien nimxi fi triqatek mulej. Illa li m'hemmx triq oħra li rrid ngħaddi minnha. Għenni nimxi warajk anke meta nkun qed naqta' qalbi. Urini mulej it-triq tiegħek u jiena nimxi fiha. It-talba tagħna llum mulej huwa illi ittina qalb li rridu nimxu fi triqatek, ittina qalb li rridu nissottomettu għalik, illi rridu ġiedu dak kollu li aħna mulej sabiex tikber inti ġewwa fina. Mulej li ismek il-fuq illa għaliex inti biss fedalment tista' tmexxini fit-tajjeb. Infaħħar l-ismek mulej u nuħu pjaċir nimxi fil-kelma tiegħek mulej. Illa għaliex m'hemmx isbaħ mill-kelma tiegħek. It-tora tiegħek mulej l-istruzzjonijiet tiegħek huma lampa għal riġlejna mulej u fihom irridu nimxu. Irressaqlek din it-talba Missir Qaddis fisem l-ibnek l-Aziz Jexua il-Messija s-Situ s-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet, għall-glorja tiegħek. Amen. Sakemm nerġa' narakom fi programm ieħor għada ħbib tiegħi fisem sħabi ta' Malta Messjanika, insellmilkom.